Minflok ma sab soluzzjoni dwar is-sitwazzjoni preżenti ta' pajjiżna fejn ħafna mediċini jinsabu out of stock, id-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern għażel li attakka lin-nies u jiċħad li hawn problema għax huwa qatt m'għandux idea ta' kif se jsib soluzzjoni. Ħafna affarijiet li mhumiex minnhom u ħafna affarijiet li qegħdin jitqalu bl-iskop biss biex jallarmaw. Jew tiverifikaw, jew kellha jekk ma tafux xi tgħidu ejja ma tgħidu xejn. Minflok Fern qal li min qed jipprova jallarma u li dawn għandhom bżonn jivverifikaw il-fatti li ma hu qed imerjhom ħadd. Qed isir wasal fl-aħħar tiegħu f'dawn l-aħħar ġimgħat sar il-proċess biex il-mod kif tinġabar l-informazzjoni tal-imma mediċini huma low stock jew limited stock ġewwa pajjiżna jew anke out of stock. Għal mod manwali għal mod diġitali il-bidla informatika issa waslet naħar tagħha u allura il-ġimgħa li ġejja nassumi. Meta l-erba' wara nofsinhar Net News taqsal lil Fern dwar din is-sitwazzjoni li qed tqanqal tħassib kbir fost il-poplu Malti Wawċi u derbi ċar li jinsab daru mal-ħajt għax la wieġeb soluzzjoni għandu l-Gvern u lanqas jekk tkellimx mal-Prim Ministru dwar dan. Bil-Ministru tas-Saħħa jażel li għaddas rasu fir-ramel u jiċħad li hawn problema. Dan wara li Net News irċieva telefonata wara l-oħra minn persuna wara l-oħra kollha jgħidulna l-istess kelma li l-mediċini li għandhom bżonn huma jsibuhom imkien minħabba lilhom il-ġimgħat jekk mhux xhur out of stock. Sa dan it-tant meta Chris Fern kien mistoqsi għaliex il-lista tal-mediċini out of stock ilha kważi xarejn ma tkun aġġornata online meta normalment di kienet tkun ippubblikata kull ġimgħa, id-Deputat Prim Ministru waħħal li qed isir aġġornament fis-sistema diġitali. Madankollu ma mmettiex li l-lista setet tkun aġġornata manwalment kif kien isir sa xarejn ilu u minflok baqa' jdur mal-lewża u jilab bid-diskors. Net News fakkar ukoll kif fis-27 ta' Diċembru dan l-istazzjon bat email lill-Ministeru tas-Saħħa biex jistaqsi kemm hawn mediċini out of stock u li huma. Bil-Ministru jibqa' ma jweġibx u sal-lum stess, Net News għadu mingħajr tweġiba dwar kemm hemm eżattament mediċini out of stock u li huma. Net News taqsam wkoll dwar il-laqgħa urġenti tal-Kumitat Parlamentari Permanenti tas-Saħħa sabiex jindirizza din il-problema li qed tfixkel il-ħajja u r-rutina tan-nies. Laqgħa li se ssir biss wara l-insistenza tal-Partit Nazzjonalista. Bil-Ministru tas-Saħħa ma kienx jaf meta għalkemm Net News jinsab infurmat li l-Gvern sejjaħ il-laqgħa għal nofs dan ix-xahar. Dan ifisser li l-poplu Malti Wawċi għandu minn tal-inqas ġimagħtejn oħra mingħajr soluzzjoni u serħan il-moħħ.